Il-poplu Malti żamm l-appuntament tiegħu mal-Festa ta' Ġenerożità fl-ewwel tas-sena u kien ġeneruż mad-Dar tal-Provvidenza fil-maratona ġbir ta' fondi għaliha biex din id-dar tissokta bil-ħidma tagħha għal sena oħra. It-tlieta filgħodu, propju xahar bogħod mill-51 anniversarju mit-twaqqif tad-Dar tal-Provvidenza minn Monsinjur Michilazzo Pardi, ingħata bidu għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-maratona mtera fil-parkex tal-istess dar, spettaklu mużikali mill-aqwa kantanti Maltin. Tkellimna mad-direttur tagħha, ir-Referendu Martin Mikallef, fuq l-importanza tal-maratona ta' tlieta għad-Dar tal-Provvidenza. Id-donazzjoni tal-poplu Malti Wawċi li se jkunu qed jagħtuna llum jimlewna bil-kuraġġ biex inkomplu l-ħidma fix-xhur li ġejjin. Għaliex mingħajr flus ma tista' tagħmel xejn. U l-flus li l-poplu Malti se jagħtina se jmorru direttament biex il-persuni b'diżabilità li aħna nagħtuhom servizz residenzjali ikollhom l-ogħla kwalità ta' servizz. L-aqwa opportunitajiet ukoll. L-ispejjeż totali tad-dar jammontaw għal madwar 4,5 miljun euro fis-sena u għalhekk staqsejna lil Father Martin kif se tissarraf b'mod tanġibbli l-ġenerożità tal-poplu Malti. Barra l-inwiġbu għal bżonnijiet individwali tal-persuni, ovvjament dejjem inżidu s-servizzi tagħna u biex nagħtu iktar opportunità lil persuni b'diżabilità oħra li jew jażlu huma stess li jmorru f'dar residenzjali jew għal xi raġuni jew oħra jkollhom bżonn dan is-servizz. Se nkun qed niftħu dar oħra fil-Balluta, se nkun qed nirriferbixxjaw ukoll dar li għandna fil-komunità u kollha jrid ukoll nibdew ħidma biex inkomplu nibnu djar oħra ħalli jkollna iktar persuni li jistgħu jibbenefikaw mis-servizzi tagħna. Għatta volontiera nġabru biex laqgħu id-donazzjonijiet tal-pubbliku li attenda u anke wieġbu it-telefonati. Wieħed seta' jara wkoll għatta xogħlijiet tal-arti minn artisti Maltin u barranin li kienu għal beħ. Fost l-entitajiet li taw id-donazzjoni tagħhom kien hemm it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li ppreżentat id-donazzjoni globali ta' 1,740 euro, parti minnha miġbura minn Team Sport PN u bħala tmexxija wieġbu t-telefonati. Il-viċkapijiet tal-affarijiet tal-Parlamentu tal-Partit, David Aġus u Robert Arrigo, sussegwentament ħeġġew lil Maltin biex ikunu ġenerużi ma' din id-dar tagħna lkoll tant tal-qalb il-Partit Nazzjonalista għaliex il-missjoni tagħha hija verament kawża ġusta. Il-Festa ta' Ġenerożità li xxandret fuq bosta stazzjonijiet lokali fosthom Net Television dit b'qudiesa kollha ċelebrata mill-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna.